468 student din is-sena lanqas biss provaw jagħmlu l-eżamijiet tal-O Levels. Minn dawn il-maġġoranza, 455 jattendu skejjel tal-Gvern, filwaqt li s-subien huma l-aktar li ma jersqux għall-O Levels, 278 b'kollox, u 177 bniet li m'għamlux l-O Levels. Xavier Rizzo miċ-ċentru tal-istudji tax-xogħlijiet jisħaq li żgħażagħ mingħajr ċertifikati bażiċi huma l-aktar friskju li hawn f'xibka ta' xogħol li ma jipprovdix garanziji ta' kuntratt fit-tul. Kont sarrix li jagħmel il-European Foundation for the Improvement of Working Living Conditions u Malta għandna l-iktar l-ogħla persentaġġ ta' nies mingħajr kuntratt, 27%. L-uniku pajjiż li għaddina ma ċifru bi 28. Dak indikazzjoni li ħafna xogħol każwali. U xogħol każwali qed ikunu dawn il-ħaddier u dawn li qed jispiċċaw mingħajr ġifieri. Persuni mingħajr kuntratt indefinit ma jkollhomx moħħhom mistrieħ li x-xogħol tagħhom huwa garantit. Ta' kull sena mill-iskel sekondarji tal-Gvern joħorġu ma' 3000 student. 15% lanqas biss jersqu għall-eżamijiet tal-O Levels, filwaqt li 15% oħra ma jgħaddux. Iktar ħaġa inkwetanti hi li mhux biss tkun bla xogħol, imma li ma tkunx impjegabbli. Jiġifieri li meta joħorġu sejħiet biex inti toħroġ taħdem u jitolbuk ċertu kwalifiċi, inti dawk il-kwalifiċi jew ħiliet ma jkollokx. Skont Xavier Rizzo, is-sistema edukattiva tagħna m'għandix spazju għal min għandu ħiliet differenti minn dawk strettament akademiċi. Ħiliet hemm ħiliet differenti, però naħseb li l-edukazzjoni tagħna għadha ftit wisq akademika. 85% taż-żgħażagħ bla xogħol huma żgħażagħ li telqu kmieni mill-iskola, m'għaddewx mill-O Levels jew inkella lanqas biss ippruvaw jagħmlu l-O Levels. Hemmhekk naħseb tagħmel sens ħafna dak li qed jipproponi Dr. Joseph Muscat li ikonna proġetti ta' taħriġ li jkun taħriġ prattiku, taħriġ li dak li tilfu fis-sistema edukattiva tipprova tihom dak iż-żmien.